Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Xi qrajt tal-aħħar. Illum se niltaqgħu ma' Emmanuel Mifsud, lettur, blogger, awtur u poeta. Awtur poetiku ta' kotba kemm għall-kbar kif ukoll għaż-żgħar. Fost il-ħafna pubblikazzjonijiet tiegħu insibu il-ġabra ta' novelli l-istejjer strambi ta' Sera Susa Mut, Kimika, Fl-isem tal-missier u tal-iben u stejjer li ma kellhomx jinkitbu. Huwa jorganizzaw ukoll serati ta' qari ta' poeżija bl-isem ta' Aqrali Altli f'diversi postijiet madwar Malta. F'Diċembru 2015 Emmanuel rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb bil-romanz tiegħu Jutta Haim li issa qed jiġi tradott għall-Ingliż, il-Franċiż u l-Ġermaniż. Mhux ċajt? Allura Emmanuel, xi qrajt dan l-aħħar? Jien kemm insegwi dal-programm indunajt illi kull min jiġi kważi kull min jiġi iktar minn ktieb wieħed għal raġuni sempliċi li min jaqra ħafna ma jaqrax ktieb wieħed biss. U jien ġibt ktieb li qrajt dan l-aħħar u ktieb li għadni għaddej bih bħalissa. Bħalissa qiegħed naqra dan il-ktieb ta' dan l-istoriku Robert Muchemble, A History of Violence. Muchemble huwa storiku interessanti ħafna għaliex ma jitkellimx fuq rejjiet u rġieli dawn l-affarijiet, imma l-istorja tiegħu hija l-istorja ta' affarijiet illi pereżempju l-istorja tal-vjolenza għandu ktieb ieħor fuq l-istorja tax-xitan, għandu ieħor fuq l-istorja tal-orgażmu kif il-bniedem bidel l-idea tiegħu dwar l-orgażmu matul iż-żmien. U għandu teżijiet interessanti anke fuq il-mod kif skontu il-vjolenza naqset aktar milli żdiedet matul iż-żmien. Imma dal-aħħar kont rajt dan il-ktieb u fil-fatt kelli anka okkażjoni nikteb dwaru, dan huwa Wartime Diary of a Maltese Boy ta' Lawrence Mitzi. Attwalment din hija verżjoni Ingliża ta' ktieb li huwa kien ħareġ qabel tħaħen tal-gwerra li bażikament kif jindika t-titlu huwa id-djarju tiegħu u kien tifel fi żmien it-tieni gwerra dinjija. Hemm żewġ affarijiet li laqtuni ħafna fih. L-ewwel nett Lawrence Mitzi jien għamel raħal ġdid u jgħix ir-raħal ġdid ukoll. U niftakar anke meta kont tifel l-isem ta' Lawrence Mitzi kien kellu ċertu awra r-raħal ġdid għax huwa bniedem tal-iskola, awtur, kien imdaħħal fil-medja, eċċetera. U fil-fatt għandu kapitlu fuq meta Lawrence Mitzi mill-Birgu l-ewwel mar refuġjat il-Gudja u mbagħad eventwalment spiċċa joqgħod ir-raħal ġdid. Imma l-iktar ħaġa li hija intriganti f'dan il-ktieb l-ewwel nett aħna qegħdin nitkellmu ħafna fuq refuġjati dan iż-żmien. U Lawrence Mitzi kien wieħed mill-ħafna refuġjati Maltin fi żmien it-tieni gwerra dinjija illi telqu min-naħa t'isfel ta' Malta, partikolarment il-Kottonera, u marru jsibu rifuġju fi bliet u rħula iktar in-naħa ta' fuq illi kienu inqas bombardjati mill-ajru minn dak iż-żmien. Jiena il-ġenituri tiegħi wkoll kienu refuġjati, ommi kienet minn Bormla u missieri kien mill-Belt u mbagħad eventwalment marru raħal ġdid u marru refuġjati ħal Qormi fejn mbagħad iltaqgħu u tarsu u żewġu. Imma waħda mill-affarijiet illi verament tolqotni illi dan il-tifel dak iż-żmien jimpressjona ruħu tant bid-differenzi kbar li kien hemm bejn il-Birgu fejn twieled u għex u il-Gudja, meta bażikament qed nitkellmu fuq kemm forsi ftit kilometri. U jimpressjona ruħu dan it-tifel bid-differenzi kbar kulturali, il-mod kif iġibu rwieħhom in-nies, il-mod kif jilbsu n-nies, il-mod kif jitkellmu n-nies. Le, minkejja iċ-ċokon tal-pajjiż u d-distanza vera qasira bejn il-Birgu u il-Gudja mbagħad eventwalment ir-raħal ġdid. Grazzi ħafna Manuel tal-li qsamt magħna dawn iż-żewġ kotba, nirringrazzjak tal-li ġejt, nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin, però sadattant infakrukom biex taqrawhom qar nitfa' kuljum.